nagħtu l-kol ħerqan leħen wieħed u naqsmu l-oċean leħen wieħed mal-erba' tieħat inqasmu x-xewqat ta' paċi vera wena lil kulħadd li nagħtu l-kol ħerqan leħen wieħed u naqsmu l-oċean leħen wieħed mal-erba' tieħat inqasmu x-xewqat ta' paċi vera wena lil kulħadd. Sorpriża ħelwa fejn smajna l-vuċijiet kollha f'daqqa għal silta mill-kanzunetta Leħen Wieħed ta' Frank O'Neill. Dan hu l-ispirtu ta' dan il-festival li l-partiċipazzjoni hi ħafna aktar importanti mill-kompetizzjoni. Immessa wasalna l-verdett finali. Fidejna waslu l-envelopes bl-ismijiet tal-kanzunetti rebbieħa tal-lejla u l-eċitament qed jiżdied. Però tajjeb infakru lis-sinjuri preżenti u l-eżis telespettaturi kif ser jingħataw ir-rigali l-lejla. Għandna żewġ kategoriji. Waħda għal kantanti li ġejjin minn skola medja, jiġifieri bejn 11 u 13 sena. U kategoriji oħra għal dawk li ġejjin minn skola sekondarja, jiġifieri bejn 13 sa 16 sena. Finalment minn dawn iż-żewġ rebbieħa ser ikonna r-rebbieħ jew rebbieħa finali tas-serata, skont li ma' kanzunetta ingħatat l-aktar punti. Għaldaqstant, insejħu ħdejna l-chairperson tal-Anja tal-Poplu, is-Sur Carmelo Xkembri u l-Sinjura Mirjam Tewma mill-Aġenzija Żgħażagħ sabiex jippreżentaw il-premijiet tar-rebbieħa. Mela ta' għax issa m'għandix aktar sabar nistenata, ser nibda. Ma niftaħ l-envelop l-ewwel ħaġa. Il-kanzunetta rebbieħa i Ħaġar Im, interpretata minn Gianluca Cilja, awtur Emil Camilla Baylis, kompożitur Filip Bella. Prosettazzjon. U allura, issa jmiss li nħabbar rebbieħa tal-kanzunetta għaskola sekondarja. Niftaħ l-envelop. Għax għandu tnej ta' rebbieħ u ta' sekondarja. Korrejt. X'battikata. Għalli għalik int. Djem titlajluna tiegħi. Spost fidi ħadak. Ija, mint m'għandekx kapaċi tiftħu. Yes, all right, imma ħriġni. U l-kanzunetta rebbieħa għal-kategorija ta' skola sekondarja i 20 interpretata minn Martina Gallia Lofreda, awtur Corazon Mizzi u kompożitur Corazon Mizzi. Grazie tassew li żewġ rebbieħa. U allura issa naħi l-aħjar l-imkanzunetta ser tkun ir-rebbieħa tal-Anja tal-Poplu Żgħażagħ 2019. U għalhekk issa nistiednu lil Kristabel sabiex tingħaqad magħna biex tippreżenta l-premju finali. Mela u dara. Ekku, u jinsa niftaħ l-envelop. Mela. Erġajt għandek bżonn l-għajnuna tiegħi? Fimni.
U le nixi. Saqbat kaptu. Eċitati? Nċtaddi daqxej? Nistan immaġinaw. U l-kanzunet trebbiħa tal-anja tal-poplu Zazax 2019 Ħaġarin! Interpretata minn Gianluca Cilja. Fil-waqt li nifirħu mill-ġdid lil Gianluca, nerġgħu nifirħu koll il-parteċipanti kollha. U issa nitolbukom biex tersqu lejn il-ġen ħalli nħallu f'idejn Gianluca biex ikantanna l-kanzunetta rebbieħa. Però, qabel ma nagħlqu, nerġgħu nirringrazzjaw lil Akkademja tal-Malti, l-Aġenzija Zazax, il-Ministeru tal-Edukazzjoni, lil Malta Concert Orchestra ta' Pjazza Teatru Real taħt id-direzzjoni ta' Maestro Joe Brown, il-Kolleġġ San Benedittu Skola Sekondari Kirkop, l-kap tal-iskolas, is-Sur Michael Bondin, u l-prinċipal tal-kolleġġ, l-Sur Paul De Bono. Planning Authority u żgur mhux l-inqas l-għanja tal-poplu. Grazzi wkoll lil-General Soft Drinks. Ma jistax jonqos li ringrazzjaw ukoll lil PBS li bis-saħħa tagħhom intom it-telespettaturi qegħdin issegwuna mill-kumdità ta' djarkom. U fl-aħħar, u żgur mhux l-inqas, grazzi lilkom sinjuri li kontu magħna fis-sala. L-appuntament tal-għal jmiss u dak għat-30 ta' Awwissu għat-43 edizzjoni tal-Għanja tal-Poplu li ser isir fi Pjazza Teatru Real. U issa, ma baqanna ċejżiet il-finħallu fidejn Gianluca sabiex issemmanna kanzunet rabbiħa tal-5 edizzjoni tal-Għanja tal-Poplu Zazax 2019. Ħaġarin! ħadetna ġewwa tempju ta' ħaġar lura propju fil-preistorja kollox preqan bena mingħajr il-wim skandajt bella bil-preċiżjoni mela billi ngħid dan il-ħaġar nixtieq inkun naf min kien laħmu fittilu jsejħilhom don menu menħin ħaġar fuq ħaġar indawar bil-baħar max-xemx ankolat dal-maqdes tal-ġemat ħaġar fuq ħaġar fl-istorja niftakar li ntrebħu il-beżat fil-maqdes tal-Alla xibta ma jarawx għal-bosta xur fil-ġebel li mnax jinspira li jgħu li l-ħajja ċiklu dejjem ittum staġit blada tal-fertilità tabliħ il-forma ta' sana nqastetta segwi s-sidat l-elementi wara sekli twan l-instabet qalb il-fdal ħaġar fuq ħaġar